Nisa li jkorru fl-ewwel 22 ġimgħa ta' tqala se jingħataw 7 tiem lif konsekuttivi. Is-sieħeb jew is-sieħba se jirċievu l-istess ammont ta' lif li se jkun imħallas kollu mill-Gvern, inkluż il-bolla. Dawn huma parti mill-proposti dwar il-liva l-korriment li ġew approvati mill-Kabinett. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul spjega li l-lif se japplika l-ħaddiema kollha, inkluż dawk li jaħdmu għal rashom u dawk part-time fuq bażi prorata. U realizzajna kemm hawn koppji li jsofru fis-silenzju u kellhom bżonn iva l-support tal-Gvern. F'pajjiżna jkollna ta' 1000 miscarriage fis-sena. U allura jekk ma dak l-1000 taqqat il-partner tal-mara qed nitkellmu diġà fuq 2000 ruħ. Il-pagament se jkun ibbażat fuq il-paga medja li hija ftit aktar mid-doppju tal-paga minima. Biex jingħataw il-lif il-koppja jridu jippreżentaw ċertifikat mill-ġinekologu lil min iħaddimhom fi żmien jumejn mindu jidħlu lura x-xogħol. Is-Segretarju Parlamentari qal li meta dawn il-miżuri jidħlu fis-seħħ, Malta tkun l-ewwel pajjiż fid-dinja fejn il-Gvern jiffinanzja b'mod sħiħ din l-inizjattiva. Il-kap tad-Dipartiment tal-Ġinekoloġija fl-Isptar Mater Dei, il-Professur Ivi Muscat Berin, spjega li l-ikbar ammont ta' korrimenti iseħħu fl-ewwel 3 xhur ta' tqala. Il-maġġor parti huma għax it-tqala ma tkunx informata sew u n-natura għandha il-metodi tagħha biex twaqqaf tqala fil-bidu. B'din l-inizjattiva l-Gvern se joffri wkoll appoġġ lil koppja permezz ta' psikoterapisti kif spjegat it-tabiba Ġozjen Kutajjar. Meta inti titlef il-fetu, inti tinbidel ħajtek, ikun hemm ħolma li ġiġa ġiet realtà għaliex il-fetu hija xi ħaġa ħajja u din f'daqqa waħda tisfaxxa fix-xejn. Dik iġib magħha trauma kbira emozzjonali u psikoloġika. Studju li analizza l-produttività sab li l-korriment qed jolqot in-negozji Maltin b'telf ta' madwar 4 miljun euro fis-sena u għalhekk dan il-lif se jgħin anki lil min iħaddem. Il-proposti se jgħaddu quddiem il-Bord għall-Impjiegi u Relazzjonijiet Industrijali u wara l-abbozz jitressaq fil-Parlament. Passi oħra huma emendi fil-liġi biex il-lif tal-maternità jibda jgħod minn wara 22 ġimgħa ta' tqala, kif ukoll emendi fir-rigward tal-lif għall-ġenituri li jitilfu wild.